Il-ġustizzja f'Malta qed timxi pass ta' bebbuxu. Dan kif ċifri pubblikati mill-Kummissjoni Ewropea uraw biċ-ċar li fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea il-qrati Maltin huma l-aktar li qed ikaxkru passejhom rigward każijiet ta' ħasil ta' flus. Din hija t-tielet sena konsekuttiva fejn il-qrati Maltin spiċċaw f'din il-pożizzjoni. Dan ir-rapport wera li l-qrati Maltin sal-2019 kienu jdumu medja ta' 1200 jum sabiex jalqu każijiet ta' ħasil ta' flus. Bil-2018 u l-2019 id-domen kien ilaħħaq mal-2200 jum, madankollu ċifri għall-2020 u l-2021 ma kienux inklużi. Dan id-dowmen kollu f'każijiet bħal dawn mhux l-ewwel darba li kien ikkritikat mill-awtoritajiet Ewropej. Bil-Kummissjoni tisħaq li dan il-fatt huwa ta' tħassib serju. Id-dowmen tal-qrati inħassu wkoll f'każijiet amministrattivi. Dan kif il-ġustizzja f'pajjiżna hija l-aktar kajmana fost l-Istati Membri b'900 ġurnata sabiex taraq każ. Fil-waqt li s-sistema ġudizzjarja Maltija hija l-aktar waħda li qed timxi bil-mod ukoll f'każijiet ta' liġi tal-kompetizzjoni bi 3400 jum biex talaq każ ekwivalenti għal aktar minn 9 snin. F'reazzjoni għal dan ir-riżultat, il-Gvern Malti prova jixħed dan id-dowmin kollu fuq il-pandemija tal-COVID-19 fejn spjega li l-qrati kienu magħluqin waqt il-pandemija. Iżda l-verità hi li ċifri rigward il-każijiet ta' ħasil ta' flus kienu marbuta mal-2019 sena qabel faqqet il-pandemija.